47 student minn 35 pajjiż gradwaw f'Malta bħala professjonisti fil-Liġi Marittima Internazzjonali. Flimkien ma' Tliet Maltin, studenti mill-Brażil, l-Eġittu, il-Greċja, il-Messiku, il-Filippini u l-Ukrajna fost oħrajn temmew b'suċċess l-istudji tagħhom fl-Istitut tal-Liġi Marittima Internazzjonali fil-kampus tal-Università ta' Malta. William Vella, wieħed mill-gradwati Maltin, qal li dan il-kors sewa mitqlu deb għal dak li se jipprattika fil-futur. Kienet esperjenza interessanti ħafna u li wieħed jista' jibbenefika ħafna minnha għal ġid tal-pajjiż tagħna. Għal Chanel Street mill-Ginea, dan il-kors kien ukoll ta' opportunità biex tagħmel ħbieb ġodda minn kull rokna tad-dinja. For me, Imli was amazing because I got to meet all these people from all over the world, and I was able to be lectured by experts from all over the world, and it was amazing for me. Preżenti għaċ-ċerimonja ta' gradwazzjoni kien hemm il-Ministru Carmelo Abela li qal kif huwa ta' unur għal pajjiżna li jilqa' fostu lil dawn l-istudenti. Innota kif permezz ta' dan l-istitut nies minn pajjiżi f'kull kontinent qed jitħarġu f'pajjiżna biex ikunu mħejjija f'każ li tinqala xi kwistjoni internazzjonali fil-futur. Malta qed tagħti dan is-servizz issa mhux biss lil pajjiżna ma' mod globali fejn dan it-taħriġ iservi mhux biss għalihom personali ma wkoll dwar kif fid-dinja kwistjonijiet li jinqalgħu dwar il-liġi marittima dawn jiġu riżolti. L-Istitut tal-Liġi Marittima Internazzjonali joffri programm ta' studju sa' livell ta' dottorat fil-liġi tal-baħar u fi 30 sena ħareġ iżjed minn 1000 student minn 146 pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.